Iċ-ċittadini Ewropej saru aktar konxi tar-riskju u l-konsegwenzi tax-xiri ta' oġġetti folozz u tal-aċċess għal kontenut minn sorsi illegali. Dan ħareġ minn studju ppubblikat fit-12 ta' Ġunju dwar il-perċezzjoni tal-Ewropej fuq l-abbużi li jsiru minn prodotti u servizzi, studju ppubblikat mill-Uffiċċju tal-Proprjetà Intellettwali tal-Unjoni Ewropea. Skont dan l-istħarriġ 80% tal-Ewropej jaqblu li oġġetti folozz jippromuovu organizzazzjonijiet kriminali fil-waqt li jfixklu lin-negozji u jnaqsu l-impjiegi. Tnejn minn kull 3 Ewropej jemmnu li l-oġġetti folozz huma ta' teddida għas-saħħa, is-sigurtà u l-ambjent. Minkejja dan wieħed minn kull 3 Ewropej għadhom iqisu li huwa aċċettabbli li jixtru oġġetti folozz dan meta l-prezz tal-oġġett oriġinali jkun ta' valur għoli. Fil-każ ta' konsumaturi fl-età ta' bejn il-15 u l-24 sena, din iċ-ċifra tiżdied għal 50%. Tantu hekk li 26% taċ-ċittadini f'din l-età jirrappurtaw li xtraw oġġetti folozz intenzjonalment fl-aħħar 12-il xahar. Jirriżulta wkoll li 45% tal-konsumaturi Maltin sabu ruhom fid-dubju jekk xtrawx oġġetti folozz, fil-waqt li 10% qalu li xtraw oġġetti folozz intenzjonalment. B'mod ġenerali l-Ewropej huma kontra l-użu ta' kontenuti illegali fejn 80% qalu li jippreferu l-użu ta' sorsi legali biex jaċċessaw kontenut online jekk ikun hemm għażla bi prezz xieraq disponibbli. Madankollu 22% taċ-ċittadini Maltin żvelaw li kellhom aċċess illegali għal kontenut illegali li żjed fejn jidħol l-isport.